Time Stock din il-ġimma mal-prezentatur tal-program Popolari Xarabank. Ma Peppi għal Pardi. Peppi Popolari, imma Xarabank u għadak il-tip ta' program l-nis uħobbu kważi jovodu. E, Mark Camilleri, il-ċermen tal-Konsil Nazjonali tal-ktib, kien għalli għanik għot għalek. Xarabank għet jipromuvi l-injoranza, għet jammel ħafna l-soċieta u jemżon li jgħaf. U argument kategoriku, imma Naxsebħafni qablu ma l-argumenti ta' Mark. Nfejġajadi. L-għunet iċassani ma l-kamilleri, ma l-kamilleri għabli lezzjoni fizmi għvern le tal-PN pues ġifjeri. Kien ħareċ novella, publika, iċ-ċensura u ġiġo xarabank fil-penil, propju biex jiddiskuti, għalliti għabdi l-ċensura. Ma l-argumenti? Issa marqqa waħda, l-għarifless. L-għarib, ma ġiġo xarabank użal xarabank biex biex iwaqqaf iċ-ċenzura. Umbaġ ġara kien il-imbidda l-gvern, issa jaħdem ma' gvern u għetħossu komdu li għajt li rrit jalaqħal il-nis li ġuġa ċara bank għalli ċara bank u għas għal poter, ċara li kollok in nies li jitkelmu mill-esperienzi taħħom, dik ja komdu ta' għax Ima... nis ma' jiktbux, in nis l-verita, in nis dak li jħossu. Ma l-argument ta' Mark ġej mill-fat li ċara bank u għavera, et pjattaforma l, -l Imma tati ħafna eh, pjattaforma u koll l-kommentaturi li mumiex informati. Da mux ħazin għal-television, da mux ħazin għal-soċieta. Le mux ħazin, bħalma mux ħazin li l-Times għara l-intervista sejko ħafna nis jikkommentaw. biex se U ma li għaddew mill esperienzi li għandhom opinjoni. Għaddew informat fuq il-program, fuq kif ta' program għandhom dritt jikkommenta, ma jfessiex li protagonisti. jena ma nġib il-ħad protagonista saħna nġibu. il nies li għaddew mill l-esperienzi, għana jdek xin il-differenza. Għan jihdu per eżempju, dil-ħagġa oċena il-li jider li se il-gvern billi kacċi l-immigranti li jgħam tal-mali. Em disa minn palissa li għat li għat nitkelmu ma maqfulin għal xejn trattati ta' zibel id detention center, tajje, aħna bħala xarab, ġamlu programmi dwar, kif għamlu għom il-programmi l oħra iġibu l-esperti, il-politiċi, diskutu bejnietu. Aħna minna. ġibna n-nis tal-mali, jikkonfrontaw il-ministru. Dik il-differenza ta' xarab, jitkelmu n-nis, ġibna n-nis li jimpiegaw l-nis tal-mali, jikkonfrontaw il-ministru. Dik il-differenza, jitkelmu n-nis. U rajnijom, rajnijom, vera, u għamennu, Ma drabi n-nis naraw u Shouting match? bejn nis il-protagonisti bej n-nis li jadin jemmek jaraw pala udjenza u bejn l-esperti. Tisbitċa kważi shouting match. Isa arena tar gladiators. Vera, vera. Naqbel miħak illi xe kultanti kunem għajjad zejjet. U nammet tiħdan niprofaw il-naqsuħ, niprofaw. Naqbel miħak iħax. L-għajjad zejjet għal għalħat. Aħna mediterranji, nisħinu malajr. Ima għettitfaw kol fl-istess arena, daw n nis li umma mizun formati. Uċċili rajna kummenti għanka verġing fuq il-razzismu. Daw għandu minna taw vuċi fuq televizjoni nazjonali. Ira, naħseb li fuq televizjoni nazjonali għandu minna taw vuċi kolħatġi. Ġifirijna, sen kun li nażen, jenna id-dak razzist, dak mu ix, dak mu raf. Dak mu Le, razzizmu fisses, razzizmu li ma jimplikax u ma jadvokax violenza. Mmek, jek kun se il ħagġa aħna ma nħallu u għafu għu darba persona. Mil-program, l-unika darba li kacħħi persuna persona n-program, kienet propju għax invokat, kienet fil-penir, razzizmu bi-violenza. Pero sa' kiem li inti razzist, mera ma' importanti n dawn e ma' da' importanti li jiġi l president tal la' patriotti malti, imma bħad xaraban kien kiexħe fl azja fil malti, kien għu ma' kiexħe iħatem, daġi, viri, ma' għalixi kulla. Imma dan program bla dubju popolari imma huwa sensazzjonali wkoll. Se nafu x'ġabet is-sensazzjonali ta' Pepa I mean Donald Trump fil-poter, għandek il-rajs tal-far rajt għawnek, uħut ħafna argumenti li għajdu lekk li isma li kieku ma kienet ċal medja li għatu għatu għomx l-ok. l-lum konix speċaw f'dal istat li għedin l-lum. Ma taħsibx li programmi bħal tijak għet jgħataw, għet jgħataw pjattaforma s li l-ebda program ta' televizjon u anka fuq il-medja soċjali ma jista' jkun tajjeb jek Jena, naj, mu populari, ma jikkomunikax. Jena ngħid, mhux kull mu popolari huwa tajjeb, ma jistax ikollok program tajjeb jek mhux popolari. Inti qed taħdem fuq mass medium, inti trid komunika, inti trid tara lin-nies, iġġibhom lek biex jaraw Għax jiswa li noqogħdu nagħmlu program informattiv u edukattiv u ma jarawx il-min kun qed nedukaw, il-min kun Jiena li nipprova nagħmel, nipprovaw nagħmlu tajjeb m'aħniex perfetti huwa li nħaltu żewġ affarijiet l-entertainment u l-informazzjoni, l-infotainment. Infotainment, dak li niprovaw namlu. Niprovaw natu. Ma ta' sibxie ma' program bħal tijak, l-20 sena. Ekku. Għandu rwol essenzjali li jedukaw kol. Mela ma' jedukax, men inti metat għan għal il-mistoqsija, metat għan għal diskussjoni mux ta' tkun kun aħna għanak niprofaw namlu. In anlu il-mistoqsija, in għan il-diskussjoni. In għallu għat, ma' nirrispondux xaġdi joħra ġifiri, nisir li il il-konklużjoni. Le, il-konklużjoni għamela inti, jo inti maruf li te promuovi wieħed anzi wieħed mill-pjunieri kważi li te promuovi il-bżon ta' bidla soċjali. Il-programm tiegħek ħafna drabi imma jekk narawh bħala telespettatur kważi tajt qed jiċċelebra dan l-status quo. Għax minn flok hija temmek biex jinforma u jeduka u dak li huwa ħażin qed ngħidulu ħażin. Qed tajt ejja nżommu dak li hemm billi qed iġġib dawn l-istess nies bħala parti mill-konverzazzjoni. ما ينال نسالك كلمة برزم بي جفري نا كلمة اللي كنت يتكلموا برزم بي فوق الامigrant وات يايدو لين هاللوم من جمتو عمل بترو يبقى ودايين ودا حفلة فايت لي يايدو تايب شجارة اللي جبت لهم الدلمره المرة اللي كلا تقبا في الكوشة تخا بومبا اللي كنت قالت تاكل هين البنير اكتر بروجرام بدل الفرزيون اللي اللي دي نجبوها ولي بكول تخا نجبوها بكو ولي الراجل تخا الراجل تخا قتلو الخوخ بالموت الموت انتي بلزم بي tibda tibdel. Aħna kienu jġibu l-verħojgin, u d-intervista u jgħamlu, għanna ġibna l-verħojgin. nies, il-farmers, l-ekonomisti, kullħat u l intervista, tafx kien għal-verħojgin liktar sit, xot l għad poġġejt fuqu. Mux importanti li kunem s l-verħojgin, mill-li

Għabel xarabank, bank, ifu il-televiġi kienu għodna l-esperti, jgħamlu l-istudju, juħorġu jgħadu, per eżempju, utfall ta' separati, ikollhom il-problemi. Għanna xa minna, bħena nġibu tfal. il-li kibru ta' separati, u na' per eżempju, ma' nix problema, u jgħi ċalinġi għaw. Utfall ta' separati, ma' in-nies L'esperti. esperti Aħna ne, isma, l-esperti inti temmen illi dejjem għandhom raġun. Għastudjaw, għaxi. Allura m'għandux ikun hemm jiċċellenġja. Ma wol ta' min jiċċellenġja bl-informazzjoni. Bl-informazzjoni mhux bil-mezz. Naturalment, il-misconceptions huma importanti li jingħadu wkoll għaliex imbagħad jitranġaw ruħ. jagħti dar forsi qed jisma' biss qed irreinforzaw l-misconceptions li hemm. Le mhux blex hekk hemmek l-esperti li qed jirrispondi. Imbagħad isma' inti qed taħseb lin-nies, ċwiċ, in-nies mhux meta jaraw television, in-nies jafu jgħażlu u jafu jkunu jafu min qed jgħid skontu maċċoċati u min qed jgħid l-affarijiet bis-sens. Il-popolarità kemm importanti għalik, il-popolarità tal-programm. Il-popolarità tal-programm hija importanti għax aħna naħdmu f'mistir ta' mass midju u jekk ma jkunx popolari l-programm. din fil-medju minn ħażin. Naqbel li popolari ma hemm mod u mod kif tista' tagħmel. Naturalment jien minix lest nagħmel affarijiet u ma nagħmilx affarijiet li nagħmilhom biss biex inkun popolari. Ir-rwol tal-ġurnalist skontent x'inhu llum. L-għalet jinn li ġurnalist għat ma jista jkun neutrali. Għat. Ġurnalist għandu jow għanda l-opinjoni personali tijaw jow taħħa. U li jekk inti ġurnalist għandek tajd din l-opinjoni biex tkun l-udjenza tijak. Ġvini inti tajd għan bat fer jekk jista jkun fil-programmi jew xtame. Ġurnalist għandu kol bżonn ikun attiv. Inti infatti attiv kemm darba f'protesti konti għat fil-protesta tal-immigranti. jiena mort il-protesta ta' meta kien hemm il-pushbacks u hekk ċarutont, ma li minn hawn, jekk joħorġu mid-depo ma niċċaqlax minn hawn hemm kont se naqbalhom bil-qeda. minn fejn kienu. Se nkun fil-protesti kif kont tal mali Le ma nistgħux li lil ħutna. Dawk ħutni, ħuti. Ġiġifieri, dawk għexu miegħi, dawk parti mill-familja Maltija. Kif naqbad unkeċċihom jiena? Nikollok, ma na bla kuxjenza di di tkun biex ta ħaġa ħagġa bħal di. U rridu, għallu bħala ġurnalist, Iva, attiv biex dil ħaġa maħalix diġri. Għinti taħseb li mem ħażin il-ġurnalist ikun attivist. Anzi naħseb li huwa dover taħna bħala ġurnalisti li najdu l-opinjoni taħna u li nieħdu sem bil-prinċipi naturalment illi naraw, għak naraw xaħġa, illi aħna tweġġana, illi aħna rridu, per eżempju, bnidem illi kien il-ħabs għal xej, akkużat fuq pedofilija. Tajjeb. Iġveri ta' me ta' jena għaxar siniru sirt ġa, iġa. Iġviri ta' manġibux fxara bank. ta' man pozizjoni unajt dan innoċenti. Fil-fat, spicċa mux iħat il-ħabs. Għaliex ti promovi l-importanza tal-immigrazjoni? Għalix xara bank, għalix xarabank mux neutrali. Xara jitkellem dejjem favur il-minoranzi. Il-nis fil-ħabs li huma u mela le. Kif qed trattati? Għaliex fil-ħabs illum qatawlhom it-tuan to for9 to Ma jistgħux iċemplu tuan to 4900 xorta ċemplu ta' ġifieri, imma mhux dak in-numru għax qata'wlhom, għaliex taħsib qatawulhom għax jafu kemm hu xara bank effettiv, kemm skomdu għall-affett li qed hemm ġew l-istess l-immigrazzjoni, l-immigrazzjoni jekk ma nkun xem maħna nitkellmu għalihom daw in-nies. Min se jitkellem? Aħna m'għonna investigazzjoni. Daw għandhom problema anke biex jixorbu, għandhom problema ta' ilma. Għandhom problema li l-familjari tagħhom mhux qed jemmnuhom li qegħdin arrestati għal xejn. B'xarba anki lu sena. Kem għandu? Kollox għandu life span tiegħu. Taħseb li fadal lu jżjed xi kontribwixxi lis-soċjetà. Jiena nibqa' nagħmel xarabank sakemm xarabank jibqa' popolari. Meta l-popolarita, tmur, mur jgħani jgħafun għame xaġħu għarifili, jiena personali, nix tieg meċħa xaġħu nix personali, pero metta li xara banka du għaddej. U fċertu senset jgħin biderin, jgħin kollu niprofaw nibdlu, għaxin kellak ma timbideri xe saddat nibqa' namlu, Ovvijamen, cakke meħalluna, nibqa għamlu.